Il-Gvern wiegħed li se jimplementa numri ta' proposti marbuta ma' Paċeville, iżda s'issa għadu ma wettaqhomx. L-ikbar inkwiet jibqa' nuqqas ta' aċċessibilità għal persuni b'diżabilità. Dan qed jaffettwa lil dawn in-nies b'mod speċjali jekk kif qed tonqsilhom il-possibilità li jkomplu mal-kumplament ta' sħabhom. Il-Gazzetta llum qalet li fis-snin passati kien ġie propost mill-KNPD li tingħata multa ta' 5,000 euro lil kull stabbiliment li ma jkunx aċċessibbli għal kulħadd. Fost proposti oħra li għal snin twal għadhom qed jiġu mitluba hemm dik ta' assa ġewwa Paċeville. Dan hekk kif bħalissa Paċeville qed jaħdem biss bl-asta ta' San Ġiljan li fit-tmiem il-ġimgħa tbagħat biex tlaħħaq mal-ammont kbir ta' każi. Proposta oħra hija li ssir latrina pubblika minħabba l-fatt li t-toroq u l-parapetti tar-residenti saru l-latrini ta' dawk li jitilgħu biex jiddevertu. Li l-gwardjani privati jkunu regolati kienet proposta oħra li għalkemm kienet imwiegħda li ssir baqa' ma sar xejn dwarha. L-istess Gazzetta tfakkar li dan u iktar kien imwiegħed mill-Ministru Carmelo Abela li kien żvela kif kienet se tinħoloq awtorità li tassumi r-responsabbiltajiet tal-ħruġ tal-liċenzji u li wkoll għadha biss pjan fuq il-karta.